persuna minn kull 4 ġarbet forma ta' vjolenza fir-relazzjoni intima tagħha. Kliemek jista' jkompli jħott jew jista' jibni lura l-vittmi tal-vjolenza domestika. Possibbli ma kontx taf qabel iżżewwiġtu. Kif jista' jkun? Kulħadd jafu bħala ġentlom? Qabel ma nara d-Benġin ma nemminx. Possibbli Kif jista' jkun? Jekk idbati daqshekk, kif ma tlaqx qabel? Qabel ma nara d-Benġin ma nemminx. It-tifla tmur lura l-iskola. M'intix qed toqgħod magħha biżżejjed għall-homework. Kif ma tlaqx qabel? Kif jista' jkun? Possibbli. Sinjali għamiltu xi ħaġa. Jaqgħu għandek xi ieħor. Jekk titqum, mhux mala jdawwara fuqek joħodlok it-tfal. Kif ma tlaqx qabel? Min jaf kemm kienet diffiċli għalik meta ndunajt kemm għandu kontroll fuqek. Niftakrek tgħidli kemm xtaqt tiżżewweġ u tibni familja. Biex laqt, vera ma stajx tara triq oħra? Qatt ma bsarta minnu, imma naf li l-abbuż mhux dejjem jidher. It-tifla tiegħek qiegħda fil-klassi mat-tifla tiegħi. Jekk trid, sakemm jgħaddi dal-perjodu diffiċli, tista' tiġi għandi wara l-iskola u tfal jagħmlu l-homework flimkien. Bħalissa qed tħoss sens taħtija qawwija għax toħħal fik innifsek għal fatt li sar abbużiv. Imma l-imġiba abbużiva hija responsabilità ta' min jagħmilha, mhux ta' min jirċevija. Bħalissa tħoss li min tajba għal xejn. Bil-mod il-mod u bis-sapport ta' dawk ta' madwarek se tqum fuq saqajk. Jien se nkun hemm għalik. Mhuwiex is-salib tiegħek li inti tkun vittma ta' abbuż. Mhuwiex is-salib tiegħek li inti tissawwat u tkun vittma ta' vjolenza domestika. Salib għandek, imma s-salib huwa li tieħu il-passi neċessarji biex toħroġ minn sitwazzjoni ta' abbuż. Biex ma tibqax tkun vittma.